Fir-riflessjoni tagħna llum eżistijej sejrin inkomplu nirriflettu fuq is-suġġett tal-maternità spiritwali. Infakkarkom fil-teħġiġa tal-Knisja matul is-sena dedikata lis-saċerdoti mill-Papa Benedittu XVI illi anka hemm enfasi u teħġiġa għat-talba s-saċerdoti f'rabta mal-adorazzjoni ewkaristika u mal-maternità spiritwali. Ek persuni illi joffru ħajjithom biex ikunu ommijiet spiritwali għas-saċerdoti. Ċertament dal senejt jott partikolarment għan-nisa li jistu jgħixu anka dil-missjoni, però teżisti wkoll il-paternità spiritwali eżistijaj. Jiġifieri anka rġieli li spiritwalment jistu joffru l-ħajja tagħhom anka sabiex il-mulej juża t-talb lotja tagħhom infushom is-sagrifiċċji tagħhom għal twelid ta' vokazzjonijiet ġodda fih dan il-Knisja għal ħajja saċerdotali. Illum nixtieq nippreżentalkom figura ta' waħda mara illi għexet ġewwa l-Ingilterra fis-seklu 19. Isimha huwa Eliza Vaughan. Eliza eżistijej kienet mara li twildet f'ambjent protestant, kienet anka waħda mill-fundatriċi tal-kumpanija tal-karozzi tal-Rolls-Royce, il-kol kemm aħna smajna bihom b'xi mod jew ieħor. Fiċkunita kienet edukata ġewwa Franza u kienet impressjonata ħafna mill-atti ta' karità illi kienet tagħmel il-Knisja Kattolika. Fis-sajf tal-1830 Eliza iżżewġet il-Kurunell John Francis Vaughan u wara li żżewġet ikkonvertiet għal fidi Kattolika. U meta saret Kattolika sabet ħafna oppożizzjoni eżistijej u reżistenza min-naħa tal-familja tagħha. Il-familja ta' żewġa bejn is-sena 1558 u s-sena 1603 lura l-antenati ta' żewġa fi żmien meta il-Kattoliċi kienu persegwitati fl-Ingilterra mir-Reġina Elisabetta l-ewwel waħda, il-familja ta' raġel tagħha lura l-Vaughans, l-antenati tiegħu kienu preferu illi jiġu arrestati, preferu li joħdulhom l-affarijiet tagħhom imma ma jiġħidux il-fidi. Allura hekk min-naħa ta' żewġa kienet verament familja li kellha fidi Kattolika qawwija, fidi Kattolika soda. Tant li anka fil-passat Courtfield li hija d-dar tal-familja Vaughan kien sar post fejn saċerdoti setu jsibu r-rifuġju tagħhom f'mumenti jibsa ġewwa l-Ingilterra u fejn il-quddiesa kienet iċċelebrata bil-moħbi u dan qed innejdu għal madwar 3 sekli. Imma l-fidi nisranija tagħhom f'dan kollu baqgħet ħafna soda u qatt ma tbidlet. Meta Eliza iltaqet mal dar-raġel tagħha, Colonel John Francis, u konvertiet il-fidi tagħha saret tant qawwija li kienet tgħid lil żewġa sabiex tkun tista' toffri il-ulieda kollha illi l-mulej kien se jagħtiha lilu. Toffri il-ulieda kollha lilu. Kienet ħadd id-deċiżjoni tant sabiħa, Eliza, illi kienet titlob quddiem is-sagrament għal sija kuljum. U t-talba tagħha kienet din, maqsuma fit-tnejn. Kienet titlob il-mulej li jagħtiha familja kbira u li ulieda joħodhom għas-servizz tiegħu, jagħtihom vokazzjoni. Kienet persistenti ħafna eżistijej. Il-mulej daw iż-żewġ talbiet tagħha ta' Eliza Vaughan semaħħhom. Kella 14 il-wild, minnhom għexu 13. U minn dan l-14 il-wild kien hemm numru sow ta' vokazzjonijiet. Biss 6 mit-minsubien saru saċerdoti u bat nitkellmu fuqhom. U 4 mill-5 tibniet saħru sorijiet li mbagħad nitkellmu fuqhom ukoll. Ċertament diġà qegħdin naraw eżistijej kif hekk din is-sija adorazzjoni kuljum ta' dil-om li titlob dawn il-grazzi l-mulejja xi offriet lilha nfisha araw mela mhix biss il-maternità fiżika imma anke l-maternità spiritwali. U bris il-Knisja mhux xi ħaġa li hija partikolari. Jablis il-Knisja xil-vokazzjoni għadija mal-Knisja milla li tkun om spiritwali, missir spiritwali, vokazzjoni anka fil-Knisja. Kif jiruna dawn il-persuni eżistijaj.
Eliza flimkien ma' raġel tagħha taw trobbija ħafna soda lil uliedhom. Aqdulhom dak li uman ma dak li spiritwali. Kienu jrabbuhom sodi fil-fidi nisranija, però ħadu anke ħsieb illi l-ambjent uman tagħhom jikber ħafna, pereżempju għalmuhom il-mużika, l-atletika, it-teatru, immorru l-horse riding, għalmuhom anke ċerta logħob. Kienu ħobbu anke rekontawlhom pereżempju l-ħajjiet tal-qaddisin u jitolbu magħhom. Hekk allura hija koppja li rabbitu l-ulieda fiż-żewġ dimensjonijiet tant importanti, id-dimensjoni spiritwali u d-dimensjoni umana. L-ulied eżistijaj li l-mulejta verament saru ħwejjeġ kbar. It-talb ta' dillhom dik is-sija adorazzjoni kuljum it-trobbija li tat ħallet dan l-effett. Herbert, it-tifel il-kbir, ġitu l-vokazzjoni ta' 16 sena biex ikun saċerdot. Meta qal l-ommu qaltlu kont naf li kellek din is-sejħa u birketu mill-ewwel, però missieru seba' ftit diffiċli. Però mbagħad missieru aċċetta. U meta aċċetta missieru kien qal jekk il-mulej irid l-ewwel wieħed jista' joħodhom kollha. Kien diffiċli jaċċetta li l-ewwel iben tiegħu isir saċerdot għaliex u kellu f'moħħu li t-tifel il-kbir tiegħu jkun l-eredi ta' dal-patrimonju anke kienu familja sinjura mill-antenati tagħhom kollha li ġejjin. Imma missieru kellu jpoġġi daqsxejn fil-ġemp il-pjan tiegħu għat-tifel u kellu jpoġġi il-pjan ta' Alla għat-tifel. Però il-ġenituri għajla basru dak it-tifel Herbert ta' 16 sena il-mulejx kien se jagħmel minnu. Dan it-tifel ta' 16 sena wara saċerdot il-qudiem sar l-Arċisqof ta' Westminster. Aktar tard sar il-fundatur tal-Mill Hill, hija kongregazzjoni reliġjuża tal-irġiel biex tevanġelizza. Aktar tard sar kardinal. Araw eżistijaj, hekk minn din is-sejħa, il-ġenituri l-missier li set opponi għal-bidu mal-mulejx kellu pjan għal dan it-tifel. It-tieni tifel tagħhom Roger daħal Prijur Benedittin, sar reliġjuż mal-Benedittini u anka sar Prijol, ġifieri kien dak li qed imexxi l-monasteru. Ftit wara kien magħżul biex isir l-Arċisqof ta' Sydney fl-Awstralja. It-tieni wild tagħhom eżistijaj. It-tielet tifel jidħol patri Cisterċens mala Monaku ieħor u mbagħad wara kompla bħala sacerdot ġioċesan. Ir-raba' tifel Joseph daħal patri Benedittin u wara waqqaf ukoll anke monasteru ieħor. Imbagħad it-tifel ieħor Bernard kien żeffin magħruf, tantu hekk li t-tfajliet ħbieb tiegħu li kienu tant jieħdu pjaċir fil-kumpanija tiegħu fis-sfin. Meta qalilhom li ħajsir patri Ġeżwita baqgħu xxukjati. Qalulu inti tħobb daqshekk id-dinja kif ħassir patri Ġeżwita? Qalilhom għalhekk irrid nagħti ħajt il-Alla għax jiena nħobb daqshekk id-dinja. Ġifieri anke s-sfin qedtilkom li l-ġenituri edukaw l-uliedhom anke fuq il-livell uman, però ma wafqux hemm biss. Ħadhom ukoll fuq livell spiritwali. John, it-tifel uħor tagħhom, daħal saċerdot aktar il-qudiem ġie magħżul bħala l-isqof awżiljarju ta' Salford ġewwa l-Ingilterra. 3 mis-subien tagħhom eżistijaj mhux biss tal-saċerdoti imma l-mulej għażilhom anke l-episkopat u wieħed minnhom anke l-kardinal, 3 tal-jum qasfijiet u wieħed minnhom kardinal. Araw dil-maternità spiritwali ta' Eliza Vaughan fiex waslet. L-istess meta jiġu għat-tfal għall-bniet Gladys illi daħlet mal-ordni tal-viżitazzjoni hija komunità tas-Sorjiet aħna u Malta m'għandniex. Imbagħad għandna tifla oħra illi daħlet mas-Sorjiet tal-Karità illi din it-tifla kien jisimha Teresa. Imbagħad tifla oħra minn tagħhom Claire illi daħlet mas-Sorjiet Klarissi u t-tifla l-oħra Marija li daħlet mas-Sorjiet Agostinjani u saret anke prijura. Kellhom tifla oħra li xtaqet ukoll issir soru, però minħabba s-saħħa fqira tagħha ma setax tidħol soru. U allura kellha tħalli anke l-kunvent u tmur lura d-dar, però għexet ħajja reliġjuża profonda u intensa. Eżisti forsi dan huwa każ uniku illi propju minn 14 jgħixulek 13 u 6 minn 8 subien isiru saċerdoti, 3 minnhom saru isfijiet u 4 minn 5 tibniet isiru sorjiet.
hija rigal kbir. Il-mulej ta' da rigal l-ewwel ħaġa ħalli napplikaw dina issa. Ħanitkellem ftit tal-familji tagħna. Il-familji tagħna l-ġenituri eżistijej, intom l-ewwel benefatturi tal-Knisja. L-ewwel ħaġa l-Knisja ma tistax tgħaddi mingħajr il-familja. U anke l-vokazzjonijiet. Waħda min-nuqqas ta' vokazzjonijiet tas-saċerdozzi llum eżistijej ġejja mill-kriżi li għandna fil-familji. Mit-tifrik li għandna fil-familji. Ma jistax ikonna vokazzjonijiet b'saħħithom jekk ikonna żwiġijiet imkisrin.